F'Malta il-qatt fost iż-żgħażagħ li għandhom sa 25 sena huwa fost l-inqas fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif skont ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat ħareġ li Malta għandha it-tieni l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ minn fost l-istati membri kollha. Hawnhekk pajjiżna għandu rata ta' ftit iżjed minn 8%. Ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ f'Malta hija ferm inqas mill-medja tar-rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Din ir-rata f'Lulju li għadda kienet kważi 14%, dan ifisser differenza ta' kważi 6%. Bl-inqas rati ta' qatt fost iż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea hemm il-Ġermanja u wara hemm Malta, isegwu lil Malta hemm il-Litwanja u l-Olanda. Dan filwaqt li l-ogħla rati ta' qatt fost iż-żgħażagħ huma fil-Greċja u fl-Ispanja. B'dan il-pajjiż tal-aħħar għandu rata ta' 27%. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ ukoll li pajjiżna kellu nuqqas sinifikanti f'dawn ir-rati. Dan hekk kif f'Ġunju din ir-rata kienet ta' 8.8% waqt li xahar wara din niżlet għal 8.1%. Dan ifisser li f'xahar il-qatt fost iż-żgħażagħ niżel b'0.7%. Dawn iċ-ċifri jingħaqdu ma' dawk li ħarġu aktar kmieni din il-ġimgħa fejn Malta għat-tieni xahar konsekuttiv għandha l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.